Il-dervis fuq Molta Daily, il-lum għaj il-deputat tal partit nazjonalista Jerome Karwana ċelja. Nil-qam għaj il-deputat tal partit nazjonalista Jerome Karwana ċelja. Jerome, insellimlek lek, xbib pantina fu xurxin, xkonna Dalla allora, <laughs> <Grazie. laughs> e, <laughs> l flimkien, allora għanna fu min tal primaria pratikament, mill year one. Grazie. Kif Tal-istadina tajjeb. Xafna xoll? L-ewel sena, deputat. Ġifiri jissa għaddit l-ewel sena, minn minn dukon ħattu anka il-ġurament. Il il Kif kien għaddin il-sena, e, e, kien iġdak dak l-istenni għabel tħalb? Ekku, diġi għaddit sena. Ġifiri pratikament fit-iktar minn sena, s-sena l oħra kien propju s sib 7 ta' meju, meta ħadna l-ġurament tal-ħatra, fejn hemmhekk ħlifna li ħanamlu d-dover tagħna b'lealtà lejn il-Kostituzzjoni ta' Malta u lejn il-poplu Malti waċi effettivament. U minn dikinhar jien manka sħabi pratikament ma waqafniex, kull kuljum ħidma kuntat ma' nies, home visits, ħidma parlamentari, ħidma bid-dekasteru, jien kellim tal-Oppożizzjoni għal finanzi u ħidma oħra li tiltaqa' magħha along the Kienet esperienza u esperjenza esperienza ħafna, jiena li l-politika l-ogħla forma ta' karità, mod li bih verament tista' tgħin in-nies tagħmel il ġit u verament biddel il-ħajja tan-nies. Ovjament kien hemm numru ta' sfidi li kodnaf fbihom, però oħrajn il limbaċin tkun fiha tkun ta' verament kien hemm sfidi, eżempju waħda mill-ikbar sfidi li rrid ngħid ħafna tkellmu dwara, hija inqas ta' resorsi li għandu deputat. Ġi begbenċer, Membru Parlamentari manna rizorsi ta' kwasi xej xlif tista' tajt prattikament magna tal kafe waħda illi da fil-Kamra ta' reprezentanti fuq wara fejn kan il niltaqgħu. Jkollna ħafna offline discussions ngħidilhom jiena li xugan dan ma tkunx qed taħdem. Pratikament dik biss għall unika risorsa li hemm. rizorsi risorsi bħala Membru Parlamentari. Is sejnukom hekk ma' tkunx nis jajnu kom u ma u ma. Li memx. għandi. L-impressioni għan jiveirien... barra għakki. L-impressioni kompletament differenti. Ġivħri, zonf moħħog din mela jena bħala il-Shadow Finance Minister, rrit ehm, inħabbata ma l-Ministru, li birraġun għandu full fledged team, numru ta' personi full time plas plus konsulenti, plus esperti, plus membri uħrajn f'autorita li U jrani pratikament tim li huma volontira, s-tajt ħbib, għax sirna ħbib, illi mil-ftitkin li kollom, daw għandhom il-xol taħkom, għandhom il-negozju taħkom, għandhom il-familja tagħhom imma jisibu ħinu ukoll biex jajnu li l-ek. ejt li naqra inti kif tista tlaħħa ma fulli fleċ tim illi jgħat il l oħra u t-diskuti per eżempju liġi. Iktar ħaġa forsi bażika importanti fil-parlament. deputati Għanna bħala deputati, tista taj part-time, ġviri għahna. Għalli professjoni u U tista tajt l-unika pajis għal-menu fil-dinja fejn memx l-option tal-full-time, xaħġa li jena ħafna dwara, il-politika li jgħja evokazzjoni, ġviri independentement minn ekkux it l-flus, ecc. Politika jgħja u l li tal-inqas, tal-inqas, nibdew bil t-inata l-option il-li kunem full-time peace. Ġeru matul din is-sena rrajna wkoll lilek f'numru ta' okkażjonijiet li tkellem Maħda waħda mill-iktar kawżiet li tkellmu dwarha kienet dwar il-mewt ta' Jean Paul Sofija li f'Diċembru li għadda kien hemm daħal f'sita kostruzzjoni f'kombinazzjoni nistgħu ngħidu din il-binja kien u ovvjament inħareġ mejjed t sigħat wara. Kien hemm numru pelli wara saħan sitra minn min mamata ta', ta Jean anka għall-inkjesta, inkjesta pubblika. U kien hemm imbagħad isu anka li xu daħlu l-politiċi. Għandek naħa tgħid isma' li hemm hemmx inkjesta pubblika u hemm min-naħa tiegħek parti l-Partit Nazzjonalista iva hemm bżonn inkjesta in pubblika. L-ewwel Meta ġara dak il-kas, naturalment, naħseb il ġampol ma konċ tafu, jow il-familja tijaw, kon tafu. ħan ibdew pas-pas. Kważi kważi għaddew s-sat-statajt kważi s-sitxur minn dik il-traġedja illi seħħet il sibt 3 ta' Deċembru, jena kont home visit, is sibt ħafna drabi inħallih home visits, laqat, radio, pero xin s-sirt naf, jena kont kont-propju home visit. U ovvjament jahbar illi li taħsdek. Nisiru nafu li dan izzazuk, Jean Paul Sofija, sena, wara pratikament khidma ta' salva ta' madwar 15 il-sija mil-membri ta' l-protezzjoni ċivili, la' dalħat timbat jinstab dan il-katavru taħt madwar tlitzulari ta' terrapim. Jina l-ġampol ma konċnafu, nafu, għat ma kellimtu qabel, ma konċnafu naf laqas il-ġenituri tijaw. Pero malli smajt din it-traġedja, b-mot ruħi fil-kas. Ftit tal-ġranet dak dakin propju, 3 ta' Deċembru ta' s-sena l-ohra. Ftit tal-ġranet wara, kont tal-kwit, id-dar, eh, kizmin il-milit, għallura eh, ta t-prova t-għatta naqraħinu kol mal-familja, mal, mal qraba U għek, għaddi l-ħsibet ma smajna xej. Għaddew il-ġranet, għaddew il-ġemat, risa il-milit, min jaff il-ġenituri, min jaff ommu, ma smajna xej. Xi mej wara, konti merba tiħbib tijaj, maħal qormi konna flimkin, u daw ma zazah li forsi bħal ħafna zazah ma jikommentawx fuq politika jow ma għanitek matanċ isiegu l-politika, pero kien hemm xi ħadd minnhom għalli ġerum, għalli x'sar minnu l-każ ta' dak iż-żagħżugħ li waqa waqgħet il-binja fuq kordin U dak kien trigger li jisma' n-nies, inkluż iż-żagħżugħ imma n in ġenerali ek tal l ġustizzja qeda hemm jinteressahom. U minn dikinhar rajt kif għamiltu kuntattjajt personalment lill l l-Izabel, li nselmi lan kellima pratikament kull jum, ma konċ nafa għazim lan qazim għallum sirna nafu l-xul sew. Min dakin għar tajta kellma li mux senħalli għaw eħeda. Unbat fil-fat, fl-ewel aġġornament li għamilt, għax ovjament unbat il-parlament kien għala, għal-periodu tal-miliet, fl-ewel aġġornament li għamilt fjannar ta' din is sena b-mot immedjat, irġaj tajt leħen l izabel għax kienet Izabel ommu, fissam il-qraba, fissam il-familja, fissam il-ħbib, il-li biex issir in-kjesta publika. Ġit-injorata, jena fil-parlamentu, wa għaj li nkun tal-ħensu għatan nis, inklus għal-Izabel, u għerġajt għamilti talba biex issir in pubblika, publika, ġejt-injorat, għamilt mistoqsija Parlamentari bat-emmek t-istatajt il-li il-risposta tal-Prem-ministru kienet ċara mil-bidu. Mil-bidu wera bi-klim jawiħor motijawi jawiħor li marreċ, ak-kosta kollox, il jaħmel għamil pubblika publika. naħa u oħra. Dimmix kustjoni ta' partiġjanizmu politiku, din kustjoni ta' koluri politiċi. U dal messaċ li jiena kontinuament ninsisti dwaru mal gverni mal-Prim Ministru biex jaħtar inkjesta pubblika. Il-poplu Malti tiwawċi kollu kulħadd ma kull min titkellem meta nkun fil-home visits fuq il bonti titkellem mannis, fil-pjazzet fuq il-lanta xogħol meta tiltaqa' man-nies waqt u ma' stakeholders oħra, kollha jgħidulek Għalfejn il-Prem-ministru stinat u ma jirriċi għamel in-kesta publika. U dil li toħroċ, għalfejn ma jridux in-kesta publika? Min xiex għatibżaw? lil min għedinjattu? L-il-min jirridu jiddefendu? Iwa possibli memxat lan as-membru wieħed li wieħed tal-Kabinet Laburista li marri jirrealizzax il l-poplu malti għawċen barra kollu jirriċi in-kesta publika u bil-fatti. U mija jġibt anka editoriali xqalu u anka e, gruppi waqdiet li mux neċessarjament jaqblu e, dajem dejjem mal-Partit Nazjonalista. Ma f'dan il-rigward, għalli xaħna din nitkelmu fisem ommu, fisem il-ġustizja, se jaħna kesta publika u jisukulħat hlif il-Prim Ministru Roberta Bela u l-establishment zejta madwaru, ak-kosta kollox ma jridux l-inkjesta publika. L-editorial tal-Molta Today, No Conflict Between Public Inquiries and Criminal Investigations. L-editorial ta' Times tra Tragedy Demands a Public Inquiry. L-editorial ta' illum lum naqblu man kesta publika fil-kasta ġampol Sofija. The Shift News. L-editorial tal Malta Independent u koll jisqu fuq il-bżon il-ħtieġa li kunem minn pubblika. publika. Aqdi toħrajn il-graffitti jappellaw għal inkjesta publika. Republika, truth on Sofia construction debt can only emerge in open public inquiry. Iż-żazax għaddi mansara u kol jinaqdu mal-bqija tal-poplu, mal-bqija tal-nis fis sieħa tan kesta publika, jen personi uħrajn. ġviri il-president tal-MHRA, un Zara, il-president Roberta Metzola tal-Parlament Ewropew, li wkoll tisħa l-kjesta publika. Pepija l-ex-ministru laburista, l-president emeritu Merluis Kolejro Prieka, wkoll u għawn biex nalaq dan, l-eks ministru laburista illi għal xaħġa li manka fil-publiku li timmarkak, Evarist Bartolo. Illi għalek, il-partijt laburista tuwaqqaf biex jiddefendi is saxħa tal-ħaddima, anke mbaħt fil-kuntest tal-kwistjoni tal-kasta traġedja ġan Pol Sofija. Wallura, il-mistoqsija jidin, l-min edin tattu, l-min edin tiddefendu, kem sedde jaqnis il konklużjonijiet tal-inkjesta pubblika. U dwar dan il-Prem-Ministru għandu xie Imma biex naħdu ftit lura anka l-benefiċċju ta' dawk li qed isegwuna. X'inhi differenza bejn inkjesta minn maġistrat inkjesta li tinħatar dejjem f'każijiet bħal dawn għal inkjesta pubblika. Mela, x'inhi d-differenza bejniethom? Mela, punta hija b'ħafna. Għaliex anke l-Prim Ministru sa mismo bħalissa diġà inkjesta u ovvjament. L-ewwel turi l-ironija wkoll, vera għaliex E, fil-verità diġa ġrat, diġa kena kas dan, ġviri dwar l-assassinju tal-ġurnalist Defni Karwana Galizja fil-waqt li paru passu kienu għaddin il-proċeduri fil orti u koll t inħatret, inkjesta publika. Issa nafu għanka dikinar il-rezistenza tal-gvern laburista biex jaħtar inkjesta publika għalfejn għalix il konklużjonijiet tal-inkjesta publika dwar l-assassinju ta' Defni Karwana Galizja dejqom, dejqom u dejqom ħafna forsi f'dan il-kas u koll, jaħtar yek inkjesta publika, il konklużjonijiet tal inkjesta publika s-ddejaqom u ddejaqom ħafna. Għan semmi fuq fuq biex n-nisif mid differenzi l ewwel inkjesta inkjesta maġisterjali tara minu ħati, minu responsabli kriminalment f'dak il-kas partikolari. Inkjesta publika tħares lejn l-enti xejn iktar u għura fost tara jek l-istat u koll kienx responsabli f'din it-traċedja. Barra minn fin f'inkjesta publika u koll juħorġu rakkomandazzjonijiet il-li effettivament mux jindifo fuq li xkaffa imma jieġu implementati u forsi jikun il-kas il-li jiva traċedja oħra bħal din tiġi evitata. In pubblika publika u koll b'differenza l inkjesta maġisterjali tares tħares li jiminu ħati kriminalment skont il-liġi il-li kunem f'dak il-moment. In pubblika publika Timur nejdu a step further. U forsi u koll tħares lejn bidliet leġizlativi, bidliet amministrativi il-li jistaw koll, jistaw koll jiġu implementati u li kunem zon. Inkjesta publika u koll tħares lejn il-will politika il-li jittihdu d-deġizjoniet biex din il-krizi, għax dan il-settur għanna krizi f'dan il-rigward, din il-krizi tibda tiġi indirizzata. Biex daw mawħut eh, mid-differenzi ewlenin il-li jem bejn inkjesta publika u inkjesta magisteriali, Beklaj tal-inkjesta publika, għaliex ħatati u tiħu tħares lejn lenti ferm iktar usa minn inkjesta maġisterjali u jiva minn rakkomandazzjoniet li joħorġu, forsi kun il-kas illi ħajiet uħra ikunu salvati u traġedji uħra bħal din tiġi evitata. Jena li ma nistax nifem jadin, mux jimbiss ma naħseb il-poplu kollu għembara, ma t-nitkellem Izabel. Ek, kważi kważi tkun maħsuda b'dan il-fat. Għalfejn Sallum, et jibqa stinat il-Prim-Ministru u l-ftitta madwaru l-establishment laburista illi akkost ta' kollox ma' jirieċ inkjesta publika. Lajta ta' inkjesta publika et t biex nkunu nafu l-verita' u l-verita' kolla biex s-sir ġustizja u biex u kunem i trasparenza kolla. Ġvriq xaħat għandu anka jissemma lix kellu ċerta responsabiltajiet anke amministrativi, għalix le. Jekk dak li jkunu għannoċenti u ma kellu xieqsa ma melxolu kif suppost, mandu xa xibza. Mela għalfejn din il-biza kolla. L-inkjesta, fuq l-inkjesta publika eħe, jem daw l-argumenti, ma batem kwestjoni uħra ġifiri li bħalissa anka nis jiej jitkelmu dwar li isma kif għadda da' sissa ma' stama xe iktar mill-irati, ġifiri batem l-punt liħor. Ġifiri l-argumentu għaliex Ora, iġara dal-kas u id ikun hemm ġustizzja, ma sissa ma stama' xejn, ġifieri anke minnaħa ta' proċeduri fil-qrati ma nbeda xejn. Nagħmur lek ftit lilin: in, għaddew kważi sitt xhur u sallum sa kemm qed din l-intervista ħadd għaddu ma kellem lill-Isabel. ommu għada pratikament ma taf ma taf x'inhu U biex naqsam anka bil permes bil -permes ta' Isabel, xaħġa li forsi, forsi għatman stemet barra. Dikinar ta' traġedja, dikinar ta' s-sibt fil-ħodu it ta' deċembru ta' s-sena l oħra Isabel għamet u ratli li ġampol bina ma' kien xemmek, ikim minna li għalli dan kien off, ma' kien xol dikinar, u ċemplitlu. Għal-klufejni, għatibni, Għalla, kont uffi ma daħħalni n-i xoll, t Għalklu ma jimpurtax, għal moħħu moħħokem, il-ġurnata t-tajba, u jinsan kuret nistenni k dar U Isabel, sfortunatament kienet l-axħar darba li kelmit u li l-binna għatmarat u l-ura ġej l-ura d-dar. un għalt li rakkontat li għal-ħabta tal-ħadħax, u xifit telefonata bil-fatti ta' traċedja u l-informazzjoni li bina kien f'dik il-binja. Ġviri, ma t-inti tħares lejn dawn kollu tara li din l-om għaddew dawn ix-xur kollha. U l-arqas il fir-raġuni eżatt għax mill-ftit informazzjoni li għandna, mill-ftit informazzjoni li għandna. Jean Paul daħal f'dik il-binja għamel madwar 7 minuti, f'żewġ sekondi din il-binja iġġarfet, ħazditlu, ħazditlu ħajtu u sallum ma nafux għadna l raġuni Eżatt, għalfejn bina kien fuq dak il-land ta' xol, kien fuq dak il-post. Issa, il-Prem-ministru il, il eh, fejn jaqbillu jitkellem motu xidrabi jitkellem motiħor. Mela, fuq naħħa xa jgħidilna ħallu l-istituzjoniet jahdmu. Fomuza frazi, ħallu l-istituzjoniet jahdmu. Prof dal-kas u jider li f'dal-kas biss, et jgħamil pressjoni kbira fuq fuq il-maġistrat. ħanej dak li għalet anka u Iżabel naturalment fisem il-ġenituri fitra publika pubblika li u mawkol kidbu. Il-maġistrat għanda taħdem serenità u għanda titħalla fil-liberta illi taħmel xoħla breqqa li ma bħala. Lajta ta' Isabel għal-inkjesta publika u għahna b-bekjajnija bħal anka f-mozzjoni li jimflim kimma sħab inklusi l kapital tal-parti Bernard Grek rassaqna fil-parlament, lajta ta' Izabeli li issa, anki f-dal-moment, mardux nuqdu nistenne u li tiġi diskussa, jissir id t u diskussjoni fuq il-mozzjoni tal-oppozizjoni, ma' għal fej, il-Prem-ministru għandu l-fakulta u s-saxħa kolla, s-saxħa il-natatlu mil-poplu, mil-ċittadin, mil-votanti, li inkjesta pubblika. U fija, jkunem terminu ta' żmien: wara dak il-termin ta' żmien jitkejja il-rapport il-konklużjonijiet u minn hemmhekk għalmenu nibdew billi nkunu nafu l-affarijiet ta' kif saru, partikolarment jekk l-Istat ukoll kellux responsabbilta' ġor u anka il kwistjonijiet amministrativi amministrattivi li ċertament hemm f'dan il-każ. F'dan il-każ hemm numru ta' mistoqsijiet ukoll kif ingħatat l-art, l-aġra li bija ngħatat, lil min l-art, jien m'għandix dubju li dawn il-mistoqsijiet kollha tramite l-inkjesta publika ħajkoll nawkoll no eh, iktar stampa ċara tal-fatti tal, -fatti, tal -fatti, kif ġraw. Jena, eh, biex anka f'dan il reguart jek ti permettili, nishtiqni kwota. Silta mill litra li Isabel batet lil-kull membru parlamentari. Izabel batet itra it lil-kull membru parlamentari li jena fissima rajt right, e, eh, waqta ġornamentu għal-etek jek ti permettili. naħseb Għan għusil ta' minna naħseb dak li għalet Izabel juri l-importanza li Iva lum għabel għada tinħater din l-inkesta publika. Izabel għaletek, ibni kien il-ħaruf ta' s-sagrifiċju għax -mib b'nija mibnija b'daw kien qasijiet kolla setet wassal għal traċedja għafni gbar mill-ġara. -e Unfakkar li kienem personi oħrajn li għan daħlu l-istar. Ankom lazrat ejt Izabel. Ankom lazla li lilna l-ġenituri ta' ftit nifs jekk inkunu nafu li jett da' kollu possibli biex ma' jimutux iktar Ankom l la lazla li tassew is l-fiduċja tal-familja mal-tinu għawċin u turu il-li veru tridu pajis iktar b u segur. Komplitejt Isabel, din miex kwistjoni -e ta' koluri. Għax nista nassigurakom sigurakom li meta ta' għamlu 15 il sija t biex jħorġu l-libnek li l-lommuk minn taħt it-tifrik, l-ebda kulur ma jifdal xli f-svet. Possibli l riskju fuq iben jgħu moħra. Jien l-esta t-ejt taqa ma min jishtiq jiddiskuti mi għaj. Fidejkom issa, fidejn, kull wieħed u għahda minnkom. Ġampol u ċittadin malti. U t-tifel ta'kom u koll. Tinsewx. Naħseb dak li qalet Isabel b'dan dan l-appell ġenwin ta' din l-om illi għaddeja minn dulur perpetu nittama illi minn s s partikolarment il-Gvern Laburista u l-Prim Ministru jisma il-karba, il-talba ta' din l-om u iva jaħtar inkjesta publika illum għabelada. Jinsellem ħallu dal-kapitlu għabakalissan, sellem il-Lizabel u għafjumajn ta' kal-memoria ta' ta' Jean Paul u anka l-kumplament tal-familja x'naf anka li kienu familja maqquda ħafna anka permezz tal-kuġini e u tsijiet. ma għaliex anka ħafna numru ta' ħin l din il-kawża u anka bir-raġun. Ek ek ti permettili, ek ti permettili, dan huwa punt, dan huwa salient. Jena, Elizabeth inkellima kull jum u din il-mara din l-om għaddeja minn dolur perpetu din tilfet li l-bina. Sabet u nafxet najdilkom l-ostakli kolla li wieħed jista jimmaġna nis fil-poter illi minn flok enu li l-din f'dan l-appell ġenwin għamlu minn kollox biex jostakolaw il-ġustizja, biex jostakolaw il-verita u l-verita kolla, biex jostakolaw il-trasparenza u jostakolaw il-li tinħatar inkjesta publika. L-appell tiegħi wieħed. ايه نناقدو بخلا مال تنو وووشين للم الكلوري بوليتيكي بيش لدن لوم ما نحلو ويش وهدا من كي الدلور اللي يدي من كي الوجه تخه اللي تاف اللي بنا قط ما يستيرج يجي لورا برو كيف قالتي ادا تختم تخدم كل يوم كل جرناتا بش الموت تبنا ما تكونش مفين ما تكونش قلشين واللورا دك اللي يتعمل إزابيل وبيش فرامنت لفريت يترانجاو خلي زازة غهرة ummijiet uħra, ġuventur uħra, ħaddima uħra, ma jaddux mill istess traċedja illi għadda bina. U vizabel, jien, fl-imkim maħafna personi uħrajn, maħniex ser wahdek. Ġero, manka biex nibdow nimxu għal-pontiħor. Semmejt iż-żaza, hu iż-żaza jitkelmu kol meta politiċi, anka jaraw politiċi. Zaroħra jidus maħ, il-politiċi huma kolla l-istess. U naturalment inti lum politiku, inti lum deputati li ti reprezentom u ċta jiddu l-om, il-taqma Zaza, jiddu l Għalli għal-feeling naħseb mod ġenerali li t-il-taqma jisbu skwabli, kol jum naħseb iktar t-il-taqma mill-li jiddu l-ok l politika għax l-lum saru rari da. Veru. kif? Zaza, jistaw forsi jafdaw iktar, jkollom iktar fiduċa fil-politika. Għan ibda nah, b'esperienza on the ground, ġvi reċentament l-istessi home visit, jena nemmen ħafna fiju, maċu għal kontat personali ma' n-nis, fejn jistaw ikelbu b'mod miftuħ ħafna. Għafna drabi fil-home visit il-żazak, ikunu d-dar, imma ikunu fuq fil-kamra, jew fil-kamra ta' jistudjaw, jahdmu, jirilassaw, jitċetjaw, yc jikomunikaw, etc. Jaraw Netflix, etc. U ħafna drabi taj li fil-kamra, taj fil-kamra jgħu ma jimportax għalihom. jom U matmur taj t-lom, t kelmu ftit, jgħu nibdaw U dan is sentiment li jgħattint, literalment il-qat il-musmar fuq rasu għalix, u sentiment komuni ħafna. Jgħidu li jgħu għu għu mis għu mill-sistema politika, tajt mill-politiċa, mill-politiċi, għalix dawn kolla l-istess, kolla jaħsbu għal-botom, kollha involuti f’xi fxie kriminali ta' involuti f'xi vroma l emmulaw U din ħaġa li tinkwetani li tħassibni u xi ħaġa li twaġġani anka personalment issu ma jgħiduha b'mod ġenwin, mod, mod onest. Għaliex le mhux il-politiċi kollha l-istess, hemm politiċi miżewġ naħati li ngħid li huma validi, il-li huma tajbin, u ħan ikwota dak li jgħid Roberto Benini. Roberto Benigni f'waħda mill-diskussjonijiet li għamel, jajtek, kieġib l-eżempju fejn jajt meta jkunem il illi dan kull jum, kull ġurnata, isawat li l-libnu. Ma jfissirx illi l-missirijiet kolla u ma kattivi, ma jfissirx illi l-missirijiet kolla u maħzina, u għaddaq il-missir illi jati għamil ħazin, u għaddaq il-missir li ma jħobx l-libnu. U l-istessa l-politiċi بنين يسبي غافر ابو الطيب متى حنا نايدو البوليتيشي كولا لستيس البوليتيشي كولا كوروتي البوليتيشي كولا هزينا انكون نوات نعملو جوستيتيا مال بوليتيشي تايبين جنوين يونستي اللي راو البوليتيكا بخلا فوكاتسيوني بخلا سيخا اللي فيرامين هاد لوك خفنا خفنا هين ويتوخد لوك سختك يك فيرا تكون جو فيها والبوليتيش اللي كونوا دين يورقوا يديو مش يكونوا اتي دو غوز بدون الكومنت اللي يوم قرطي, اللي يسرقوا فلوس الناس اللي فيرامين يخدموا البوتوم ومش الجد كوموني U l-ur danu l-appell Ankom l-abbilta li taqraw, li s-segbu, li t-ixtarru, partikolarment iż-zazah il lum anka bil-medzi -bil li jaw, il-politika ija li ktarod, li bija tista ta' amelġit, metri nitkelmu fuq l-ambjent, deġizjoniet politiċi, metri nitkelmu fuq il settur tal-edukazzjoni, deġizjoniet politiċi, metri kelmu fuq il-sakha, deġizjoniet politiċi, metri nitkelmu fuq il, il viżjoni ekonomika, il-xol, evaluated illi li jaw f'dan il-pajis, deċizjonijiet politiċi. Il-politika mish ħaġa stratta, il-politika mish bis il modħazin ta' kifina taw il-kontratti, il-politika mish bis minu bil subah li mwala u minu f'dak il-kas u f'dak l-skandlu, dak u għal il-parti ħazina tal politika Il-politika i il-deċizjonijiet kolla l-li jahna njiħdu, fissam il-poplu, għax war kollu xedinem eletti fissam il-nis, nireprezentaw il biex verament, retorika din mhux bis slogans u tpatwit imma verament imbidlu ntejbu il ħajja tan nies. U nagħlaq dan, is-sentiment illi joħroġ minn stħarriġ wara l statistika wara l-oħra, li ma' 70 fil ta' żgħażagħ Malti mhix misċajta, 7 seba' minn kull għaxar żgħażagħ Maltin u Awċin iridu jew jaħsbu jew jixtiequ il jitilqu minn dan il-pajjiż. Din tinkwetani. Mal allura l-appell tiegħi hu. Flok titilqu, ejja flimkien, naħdmu bl-enerġija ta' zazax, bl inizzjattiva ta' zazax, bil kreattività ta' zazax, biex verament, nħol u daw l-opportunitajiet, nħol u din is sistema politika ġenwina, nadifa, onesta, f'dan il-pajis, u nibqaw ingawdu l-Malta ta' għana Malta sabiħa f'dan il-pajis. Dokol appelli zazax, il-mux biss jinteressaw ruħom, imiva, tinvolvu għanzi ruħom fil-politika. Jerome Karwana, ċelja, grazie ħafna tal-li Grazzi,